L-eks Ministru għall-Affarijiet Barranin, it-tabib George Vella, ġie onorat mir-Reġina Elisabetta II bl-unur ta' kavallerat tal-Ordni ta' San Michiel u San George. L-unur ingħata lil Dr. George Vella fil-Palazz tal-President fil-Belt Valletta personalment mid-Duka ta' Kent li jiġi l-kuġin tar-Reġina. L-Ordni ta' San Michiel u San George twaqqaf fl-1818 minn Sir Thomas Maitland li kien l-ewwel gvernatur ta' Malta. Għal-bidu l-Ordni kienet għal-Gżejjer tal-Mediterran li kienu taħt il-Kuruna Ingliża, però llum ir-Reġina għandha s-seta li tagħti dan l-unur lil persuni minn madwar id-dinja. L-unur jingħata lil min jagħmel ħidma fejjieda fuq oqsma differenti. L-ewwel kummenti tiegħu wara li ngħata l-unur, it-tabib George Vella qal li jħossu onorat u sodisfatt li xogħlu kien apprezzat b'dan il-mod. Ekku diffiċli inti tirċivija tajt imma dan għal xraw. L-unika ħaġa li għalik tfisser li inti x-xogħol li għamilt ġie apprezzat. Issa dana tajdu b'umiltà u tajdu anki bi gratitudni għal min ikun b'xi mod wara li inti x-xogħol li għamilt jew inkella kif ħdimna anki mal-High Commissioners li kienaw anki ma' ħafna Foreign Ministers li ħdimt magħhom fil-passat, Robin Cook, William Hague, Boris Johnson, Philip Hammond illum. Jiġifieri dana kollha jkunu taw l-input tagħhom u diġi formula ta' din l-idea li jgħid biex ma dan irid tuħ rikonoxximent. Dan mhuwiex l-unika unur li ġie ppreżentat lil Dr. Vella. Is-sena li għaddiet l-Istat Malti onora lil Dr. Vella fil-Gratta Kumpan fl-Ordni Nazzjonali tal-Mertu. Huwa kien onorat ukoll bl-onorifiċenza di Kavaliere di Gran Croce dell-Ordine Equestre di Sant'Agata mill-Gvern ta' San Marino s-sena l-oħra u Gran Croce mill-Ordni ta' San Juan. Waqt iż-żjara tiegħu fil-palazz, id-Duka kixef pittura rrestawrata minn Heritage Malta ta' San George u San Michiel. Din saret sabiex tikkommemora l-biċentinarju tal-Ordni ta' San Michiel u San George.